il program L-axar li għamilt intervista mia kien il-ġumma l Għamilna intervista fuq il-kamera u inti kontat da kienar il-kumpanija e-grant kienet tinsa fi stadju ta' likwidazzjoni. Pero zewġ kumpanija l oħra il-kumpanija ta' Conrad Mitzi u l-kumpanija ta' Sorkic Cambri, dawk kienu għadu mumiex fi stadju ta' likwidazzjoni. Illum, ġimma wara, xini għas situazzjoni? Ekku, il-situazzjoni, Frank, faċli. sal dawna kienu għadhom ma nagħqux sal-bieraħ wara dolodu il kumpanija qegħdin jimmarkaw l-istess paligrant il-kelma bl-Ispanjol diswelto, jiġifieri they are dissolved. Jiġifieri qegħdin fil-likwidazzjoni bħalma hija ligrant ukoll. Dina dinija ġdida, sklusiva fil-bidak li sissa.